Il-ftuħ tal-kwartieri ġenerali tal-kumpanija Vistajet f'pajjiżna iktar kmieni din il-ġimgħa ġibed bil-kbir l-attenzjoni ta' siti u magazines li jispeċjalizzaw fl-aħbarijiet tal-avjazzjoni. Xhieda ta' kemm kienet sinifikanti l-għażla ta' Malta. Fil-jum li Vistajet fetħet il-kwartieri f'pajjiżna, Blue Sky innota kif id-deċiżjoni kruċjali li ħadet il-kumpanija turi tkabbir ekonomiku li qed jesperjenza l-pajjiż, kif ukoll id-determinazzjoni tal-kumpanija nnifisha li tkun ta' kontribut għal kapaċità li sawwar pajjiżna biex jattira l-aqwa kumpaniji mondjali. Blue Sky innota kif l-2013 Vistajet kellha xi preżenza f'pajjiżna. Preżenta li riżultati f'żieda fin-numru ta' passiġġieri u vjaġġi irdoppjat il-flotta tagħha u kif ukoll bdiet tkun preżenti fis-suq Ċiniż u fis-suq Amerikan. Dan wassal biex l-2015 kienet sena rekord. Blue Sky ma kienx l-uniku ġurnal li nota d-deċiżjoni li ħadet Vistajet. Market Wired irrimarkat kif bil-kwartieri ġenerali f'pajjiżna il-ħidma ta' Vistajet se tkun iżjed ċentralizzata filwaqt li żżid l-effiċjenza u l-interazzjoni mal-klijenti tagħha. Dan huma biss ftit minn att ta' ġurnali li l-aħbar li Vistajet topera f'Malta ġibdetilhom l-attenzjoni. Fil-fatt, kien hemm ukoll ġurnali fil-qasam tal-avjazzjoni bħal Business Aviation, Aviation Week u ġurnali Ġermaniżi li rimarkaw ir-raġunijiet li waslu biex Vistajet tagħmel dan il-pass f'pajjiżna, fost oħrajn il-ħidma mill-qrib mal-kulleġġ tal-MCAS. Tispikka referenza l-ambjent flessibbli, ideali fejn wieħed jista' jistabbilixxi negozju tiegħu f'pajjiżna. Xi ħaġa li ħarġet minn fomm il-fundatur ta' Vistajet innifsu, Thomas Floor, li bi kburija se jtajjar isem pajjiżna kull fejn Vistajet għandha preżenza. Well, Malta is a great place to do business. It's part of the European Union. The predominant language is English. And most importantly, the government is open for business. They like to attract business. It's a business-friendly environment. There is not much red tape. The government is available to be talked to.